Wara xhur ta' taħriġ intensiv, 24 ċiklist telqu minn Malta fi vjaġġ twil lejn l-Asja biex hemmhekk jibdew jaqtfu aktar minn 2000 kilometru tul il-Vjetnam, Laos u l-Kambodja. One News tkellem ma' George Vella Bardon, wieħed miċ-ċiklisti li daħal għal din l-isfida għall-ewwel darba. Għalilna li dieħel għal din l-isfida wara l-familja tiegħu intlaqtet direttament minn din il-kundizzjoni. Namluha biex niġbru l-flus għall-pazjenti tal-Kliwi u jiena personalment kelli tsiju kien fuq id-dialiżi għal ħafna żmien u issa tipo qed nagħmilha għalih u qed nagħmilha anke għalija. Sabiex ikunu f'qagħda tajba li jaqtfu 200 kilometru kuljum għal 10 ijiem konsekuttivi, iċ-ċiklisti għaddew minn taħriġ intensiv tul dawn l-aħħar 17-il ġimgħa, kemm fiżikament kif ukoll psikoloġikalment. Jassisti liċ-ċiklisti medikament f'dan il-vjaġġ se jkun hemm Paul Kalleja li jaħdem bħala charge nurse fir-renal unit li l-pazjenti tiegħu jibbenefikaw mill-fondi miġbura minn din il-fondazzjoni. Il-Life Cycle hija waħda mill-NGOs li tgħinna ħafna. Hija importanti bħal kwalinkwa NGO oħra, hija importanti għall-unit tagħna biex nippruvaw nagħmlu il-ħajja tal-pazjenti tagħna iktar faċli. Kellimna wkoll maċ-chairman tal-Fondazzjoni Life Cycle, Dr. Shirley Cefaj, li ilha snin torganizza attivitajiet b'ġest nobbli bħal din. Parti mill-flus imorru għar-riċerka, parti jmorru għar-rax fejn ngħinu din l-inizjattiva biex nevitaw il-problema tal-klievi u l-pazjenti li għandhom il-problemi ngħinuhom ukoll. Għal dawn l-10 ijiem iċ-ċiklisti se jesperjenzaw sfidi enormi. Madankollu bi kliem ta' kuraġġ il-fundatur tal-Life Cycle, Ellen Curry, fakkarhom kif l-ar ġurnata tagħhom fuq ir-rota hija ferm aħjar mill-aqwa ġurnata ta' pazjent fuq id-dialiżi. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.